Kien argument jaħraq mal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia li wassal lill-Kunsillier ta' Tas-Sliema Pierre Portelli biex jirriżenja mill-kariga ta' President tal-Kulleġġ Kunsilliera Lokali Partit Nazzjonalista. Qalu dan ma' News Sorsi fid-Dar Ċentrali li huma mistaġba kif Adrian Delia qiegħed f'sitwazzjoni tant ħażina li qed jitlef anke lil dawk li kienu ta' spalla liegħ fl-aktar mumenti diffiċli fil-karriera politika tiegħu. L-erba li għadda Pierre Portelli qal li xeħet irriżenja minn President għax ma jistax jiddedika aktar ħin liberu minn tiegħu lil din il-fergħa fil-Partit Nazzjonalista. Minkejja din l-impressjoni li prova jagħti jirriżulta li r-riżenja tiegħu kienet ċprunata minn disgwit li allegatament kellu ma' Adrian Delia. Is-sibt li għadda Portelli xeħet ritratt ta' id ta' raġel qed jegħreq. Riflessjoni tas-sitwazzjoni li jinsab fiha Adrian Delia bħalissa. Bil-messaġġ Life tip: Once you feel avoided by someone, never disturb them again. Pierre Portelli jidher li qed iħossu mwarrab minn xi ħadd, possibilment Adrian Delia nnifsu. Portelli kiteb li dan il-messaġġ huwa storja vera u li issa wasal iż-żmien li jkollu miri ġodda f'ħajtu. Il-messaġġ ta' Portelli ġab reazzjoni mill-ewwel fost esponenti ewlenin mill-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil. Bid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ikun minn tal-ewwel li għamillu like fuq dan il-messaġġ qiebes b'referenza diretta għal Adrian Delia. Irreaġixxa wkoll Ivan Bartolo, l-ex kandidat nazzjonalista li mexxa l-kampanja ta' dawk li ridu jisfiduċjaw lil Adrian Delia. Anki jekk inqal li kulħadd għandu jalaq ħalqu jimxi wara l-kap, dak li kiteb lil Pierre Portelli fetħilha kontra Delia u dwar inqasijiet kbar tiegħu. Bartolo kiteb lil Pierre Portelli: "Or fight back, as the reason to avoid you or others is only to protect their shortcomings." Pierre Portelli u Adrian Delia kienu jisom ħobża u sikkina, iżda l xi raġuni kellhom argument jaħraq li wassal lil Portelli sabiex jirriżenja mill-kariga tiegħu fil-Partit. F'Ġunju Pierre Portelli kien kiteb li għamel ta' proposti imma din jiġu ignorati. Ir-riżenja ta' Portelli tingħaqad ma' ta' esponenti oħra li matul dawn l-aħħar ġimgħat irriżenjaw mill-kariga tagħhom fil-Partit Nazzjonalista. Fosthom kien hemm Mark Nisammut li rriżenja minn President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista u David Stellini li rriżenja minn Deputat Nazzjonalista u President tal-Amministrattiv wara t-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Fl-aħħar xhur irriżenja wkoll Pierre Portelli minn kap eżekuttiv tal-Midja Nazzjonalista u David Camilleri rriżenja minn teżorir tal-Partit Nazzjonalista. Żewġ riżenji li seħħew f'mument ta' disgwid bejn il-fazzjoni ta' Adrian Delia u l-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil. Filwaqt li numru ta' kunsilliera u membri rriżenjaw mill-Partit Nazzjonalista, fosthom Norman Vella u Herman Farrugia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.